Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn llum ħanitkellmu fuq biex ngħidulu hekk prodott illi żgur jinstab ġol kċejjen kollha tagħna illi hija l-basla. Issa hawnhekk imma lin minn kif nista' nifhem ħadd tispjegana d-differenza bejn basla u basla biex ngħidula hekk. Ekku, żewġ basliet. Mela dan u faċli biex minnu tieħu basal aħdar. Jiġifieri jilħaq ftit qabel il-basal li tradizzjonalment nafu bih. Dana jibqa' li ftit basal pereżempju d-dar żgħir, ma tkunx użajtu. U ikollok il-basal, da dejjem jiġi skartat fil-kċina, ġeneralment, kulħadd jidur għal-basal kbira jibqa' lek ftit iż-żgħir. Minnu faċli tkabbar basal li jilħaq qabel il-basal tradizzjonali meta għal-ħabta ta' Marzu jkun skarsa l-basal niexef. Dan issibu komdu, ikun żviluppa f'basla ħadra li tista' tuża kemm il-basal nifisha u anke parti mill-weraq tiegħu. U imma jilħaq qabel ieħor. Meta tajti bisser skartat, jien matul is-sena il-basal iż-żgħir nista' nibda nżommu biex imbagħad. Mela, issa li da faċli biex tkabbar minnu ta' kull ma tagħmel kif din il-parti tal-eruq tgħadda sa fil-ħamrija jew ġo kompost u wara forsi 3 ġimgħat ifelles jibda ħireġ. Ġeneralment joħroġ iktar minn waħda, jaf joħroġ 2 jew 3 basliet u forsi ġieli waħda wkoll. Imma jkun komdu kif għatlek meta jiskarsa l-basal niexef. U nistgħu niżraw ġo pott ukoll. Iva, ġo pott dana dejjem titħalli dawk il-15 cm ta' bejn waħda u oħra. Issa jekk għandek 30 cm pott, iddaħħal forsi 3 ta' tispazzjom naqra hekk 3 jkun komdu. U meta jibda jinżera dan? Ma l-aħħar ta' Settembru tista' tibda ta' sa dak il-perjodu basal niexef kun għadek issib. Imma mbagħad meta joqrob Marzu ġeneralment jiskarsa l-basal niexef, allura dan jilħaq ikun f'forma basla sabiħa u jkollok lilu komdu d-dar. Jekk qed nifhmek sew minn Settembru jew Ottubru idum sa Marzu biex jikber? Idum iva, idum. U jaf fi frar anke sa frar jaf ikun f'forma sabiħ ta' għax huma l-ewwel jibda jiżviluppa. Ilma kemm għandu bżonn u jekk għandu x'edewwa. Ma jridx ilma ħafna. Jiġifieri l-ewwel ġimgħa iżomm l-ħamrija mduża u mbagħad tara li ma tinxfifx kompletament. Da tista' tagħmlu kif għadlek jew ġo pott jew ġo l-ħamrija ġo ġardina u komdu ħafna. Fis-sens ma jrid. Il-vantaġġ huwa li min qed ikabbar biż-żerriegħa jew hekk irid jistenna l-proċess hawnhekk diġà isek antiċipajt. Proset, dik id-differenza li ieħor trid tagħmel x-xita tista' tixtrih illum. Imma għandek il-proċess ta' żerriegħa, għamilt il-mixtla, kiber, imbagħad terġejt ħawiltu ġol pott jew ġol ħamrija, il-proċess jgħidu se jilħaqlek xahar wara dan. Dan ħajtlalek xahar qabel. Iva, ġeneralment U bħala xemx għandu bżonn ħafna? Iva, dan prodott ġeneralment ta' barra ta'. Allura irida x-xemx. Mela, grazzi lin, grazzi ħafna tal-informazzjoni hawnhekk mela qed ngħidu lin-nies min minflok tarmihom jew tot idea xa tagħmel bihom il-basal li huma żgħar, nistgħu inkabruhom inħawluhom madwar fl-aħħar ta' Settembru, il-bidu ta' Ottubru u madwar Marzu ikonna il-basal frisk. Forsi qabru wkoll. Nirringrazzjak pas-soltu Lino tal-informazzjoni u nistidinkom biex terġgħu tkunu magħna l-programm ieħor mill-għalqa tad-dar.